Fl-axar l mipi skolla tal-Istati membri tal-Unjoni Ewropea għaletti fl-elezzjonijiet Ewropej ta' meju li għadda ġew assenjati fil-Komitati Differenti tal-Parlament Ewropew, inkluż is-6 parlamentari Maltine. Imma sfortunatament pajjiżna mhux se jkun rappreżentat fl-ikbar numru ta' komitati possibbli li joqtuna direttament għaliex l-MPs tal-Partit Laburista għażlu li jissieħbu kważi fl-istess komitati li kienu diġà membri tagħhom l-MPs Nazzjonalisti fl-aħħar leġislatura, jew inkella l-istess kumitati li kienu diġà għażlu qabilhom l-Europarlamentari Fil-fat, fil-Komitat fil tal-Affarijiet Ekonomiċi u Monetari, pajizna u rappreżentat minn David Kaza, imma e l-kap ta' delegazzjoni laborista l-Fretzand għazel li servi fl istess Komitat. Kaza u koll-koordinatur tal partit Popolari Ewropew fil-Komitat tax-Xogħol l-Affarijiet Soċjali. Fil-Kumitat tal-Petizjonijiet pajjiżna u minn Roberta Mezzola li wkoll il-Viċi ta' dan l-istess komitat Ma fil istess Kumitat għażlu li jissieħbu mhux wieħed ma żewġ MPs tal-Partit Laburista jiġifieri mar l-immizzju Mirjam Dalli. Roberta Mezzola il membru wkoll tal komitat dwar l Ċivili, il-Ġustizzja u l-Intern u anke hawn issieħbet ukoll Mirjam Dalli. L-istess ġara fil-Komitat tas Suq Internu l-Protezzjoni tal-Konsumatur fejn wara li semmet fih mezzana il-Partit Laburista żel li jpoġġi fih ukoll lil marlim Mizzi. Jekk wieħed imbagħad iħares lejn il-Kumitat li seħbet fihom Teris Komodini Kakija li ġiet elett tal-ewwel darba fil-Parlament Ewropew, wieħed isib li jiġi taċċettata fil-Kumitat tal-Kultura u l-Edukazzjoni kif kien ħabbar li kienet ix-xewqa tiegħu l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil meta fit-30 ta' Mejju kien indirizza l-Konferenza Ġenerali tal-MUT. Dakinhar Simon Busuttil kien appella biex l-MPs Laburisti jaslu kumitati differenti minn dawk li s-sihbu fjom l-MPs fi sem il-Partit Nazjonalista biex il-ħidma ta' pajizna t-infresh differenti li għaffet lil l-Malta. Imma kif tħabru l komitati li fjom se jiservu l-MPs tal-Partit Laburista sal-maruf li propju f'dan l-istess kumitat tal-Kultura u l-Edukazzjoni pajizna se jkun rappresentatu kol minn Marlin Mizzi dwar dan ħadna reazzjoni ta' Roberta Mezzola, li staqsejni għaxin huma l-konsekwenzi fuq Malta. Aħna ħsibna li kienem bżon li kunem MP fuq il-Kumitat tal-Agrikoltura, per eżempju, MP fuq il-Kumitat tal-Trasport, MP fuq il-Kumitat tal-Izvillup Reġjonali. Illum, sfortunatament, l-MPs laburisti għazlu li ma joqdux fuq dawk il-Kumitati, imma minn flok jazlu il-Kumitati li jahna bħala MPs Nazzjonalisti konna diġa għazilna konna diġa membri taħħom. Bek minnaħal-ohra Malta musset tkun rappresentata f'komitati oħra li joqtuna direttament bħalmu l-Komitat tal-Affarijiet Baranin u s, s Komitati tad-Drittijiet Umani u s-Sigurtà u d-Difiża li jaqgħu taħtu l-Kumitat tal-Iżvilupp, dak tal-Kummerċ Internazzjonali, il-Kumitat tal-Kontroll tal-Finanzi, il-Kumitat ta' Trasport u Turizmu, dak ta' l-Izvilup il-Kumitat ta' l-Agrikoltura u l-Izvilup Rurali, il-Kumitat ta' l-Affarijiet Konstituzjonali, jew il-Kumitat ta' Drittijiet ta' Nisa u l-Ugwaljanza bejn is-sessi. Dan meta kien it-tamat li s-sitt s il-leġislatura l-ġdida kien se' wassal biex Malta, pajiz zaħir bil-qas numru ta' s f'dan il-parlament, timma s-simidza l-prezenza taħħaw din -ferex kem tista il-ħidma f'kem jistajkun kumitati differenti.